Nofsinhar, mingħajr ħosta xejn, ġifieri tħanna hawnhekk. Intant mela, miegħi għandi lil David Spitari Ġinġel kif għattilkom se nitkellmu nkomplu dwar il-pensjonijiet. U nagħmlu tajjeb jekk aħna nirrikapitulaw dak li għadna xi 15 ilu. Bdejna fuq il-pensjonijiet u ħankomplu fuqhom. Jekk tridu tagħmlu kuntatt magħna, dejjem hemm in-numri tat-telefon miftuħa 22-913-913 jew inkella 22-913-914. Mela. Mela, Matilda, grazzi għal darb'oħra u tal-ispettaturi tiegħek. Meta l-aħħar iltqajna l-punti saljenti kienu dawn. Jekk inti impjegat il-pensjoni tiegħek ma tinħadimx fuq id-dħul kollu. Tinħadem biss fuq is-salarju bażiku fi allowances, bonuses, overtime, dak mhux inkluż. U hekk kien self-employed fuq id-dħul tiegħek bħala self-employed. Dak li tiddikjara. Issa hekk inti impjegat, inti tħallas kontribuzzjoni ta' 10%. U hekk inti self-employed, inti tħallas kontribuzzjoni ta' 15%. Il-kontribuzzjoni ma tħallasiex fuq is-salarju tiegħek, nitkellmu fuq l-impjegat. Il-kontribuzzjoni dik l-10% ma tħallasiex fuq id-dħul kollu tiegħek. Ġifi nagħtu eżempju, hekk aġġurament inti qed taqla 25,000 euro, inti ma tħallas dak l-10% fuq 25,000. Issa, kif jitħallas jiddependi meta twilit. Dik kienet saret riforma fl-2007 u raġunijiet li forsi kollna opportunità nidħlu fil-fond fihom xi programmi ieħor kienu determinati żewġ kategoriji. Dawk li twildu bejn l-1952 u l-1961, dawk il-pensjoni l-10% tinħadna fuq dak li jissejħulu ceiling. Il-kelma teknika hija maximum pensionable income, il-massimu dħul fuq xiex tinħadem il-pensjoni. Mela għal dawk li twildu bejn il-52 u 61, il-massimu huwa 19,000. Mela inti tħallas 10%, 10% fuq 19,000. Issa il-pensjoni mhijiex ikkalkulata fuq 19,000, hija kalkulata fuq iż-żewġ terzi ta' 17,000. U daka jkun il-massimu li tista' tuħu jekk inti twilid bejn 52 u 61 huwa żewġ terzi ta' 17,000. Issa. Kien x'kien l-inkam tiegħek allura? X'kien l-inkam tiegħek. Issa dawk li twildu mis-62 l quddiem, id-dħul massimu fuq xiex tinħadem il-pensjoni bħalissa hija 25,000 euro. Again, l-10% jitħallas fuq il-25,000 euro massimu dejjem. U wkoll il-pensjoni massima hija żewġ terzi tal-25,000%. Dawn kienu naħseb il-punti saljenti li għadna darba li tkellimna l-aħħar darba. Hemm l-average of the best 10 years. X'inhi din issa? Meta saret il-riforma fl-2007, kien hemm jekk immorru qabel ir-riforma fl-2007 biex inti tikkwalifika għal pensjoni kollha, rrid taħdem 30 sena. Dik kellha biex ngħidlek żewġ issues. L-ewwel issue kienet li kienet tagħti lokal abbuż għax inti ma taħdimx 30 sena, inti jekk tħalt taħdem ta' 18 sa taħdem kważi 45 sena u hekk inti ħriġt wara mort l-università għandek kważi 40 sena. Mela x'kienet jiġri? Kienet jiġri li n-nies jieħlu jagħmlulek 20 sena, ħarsu kontribuzzjoni għal 20 sena, joħorġu l-barra, ma jħallsux kontribuzzjoni u mbagħad jieħlulek fl-aħħar 10 snin għax qabel kienet inħadem fuq l-aħjar 3 snin wara xulxin mill-aħħar 10. It-tieni issue hija li s-soċjetà bdiet titbiddel fejn qabel kellek soċjetà li kienet ibbażata li iżjed ma tavvanza fi żmien, iżjed sa tavvanza fil-pożizzjonijiet tiegħek fejn hekk kont tara d-diretturi kienu jkunu il fuq minn 55 biex jilħqu. Is-soċjetà tbidlet illum bniedem ta' 25 sena l-aħjar żminijiet tiegħu jistgħu jkunu bejn 25 sena u 35 sena mhux 50 sena. Allura meta saret ir-riforma sar li għandna li biex tikkwalifika l-pensjoni biex u tikkwalifika għal
tal-massimu tal-pensjoni, jintażlu l-aħjar, leverage tal-aħjar 10 snin mill-ħajja tax-xogħol tiegħek. U l-ħajja tax-xogħol tiegħek konna għamilna definizzjoni tagħha li hija 40 sena. U hekk ħsibna li huwa ħafna iżjed equitu għax ma tiddependix fuq żmien partikolari tal-ħajja tiegħek. Permetti li issa ħalli nara għandna telefonata noħduha. Hello. Hello. Hello, għajdilna Sinjura Lodwa Tajba. Iva. Hello, Lodwa Tajba. Ħanajdlek, jiena ħdimt meta kont ċebba sewwa u żewġtu ma ħdimt iżjed. Issa kellna suppost dew jgħidu fit-television illi għandna nieħdu xi ħaġa tal-bolli li ħallasna, tifhem? U ma ġġimna xejn. Sewwa. Ħaj jispjegalek daqsxejn, ġifieri inti ħdimt għal kemm snin ħdimt qabel iż-żewġ? Ħdimt xi 12 years. Xi 12 sena. U ma ħdimx iżjed minn dakinhar law? Le. Le, mela ħajwieġbek, Sinjura, ta'? All right. Mela, jekk dis-sinjura, mela biex inti tikkwalifika għal pensjoni, trid taħdem minimu ta' 10 snin. Sewwa. Minimu ta' 10 snin. Ġifieri suppost dis-sinjura ħadmet 12 sena għandha tikkwalifika. Issa jekk din il-persuna waqfet mix-xogħol, ġifieri kienet qiegħda taħdem, u waqfet mix-xogħol għax kellha wilt u ridet tieħu ħsieb il-wilt, jew iżjed minn wieħed, hemmhekk daħlet sistema ta' dik li tissejjaħ credits biex inti tieħu ħsieb il-wilt biex tagħmel tajjeb għal il-ħin li inti ħriġt barra mid-dinja tax-xogħol biex tieħu ħsieb il-familja tiegħek. Issa dan huwa punt importanti ħafna. Il-sistema tal-pensjoni li għandna aħna u kif huma tista' tgħid pratikament postijiet oħra hija gender discriminate, taħdem kontra l-mara. Tgħid li għalfejn. Għax inti f'soċjetà tagħna ħafna drabi, jekk mhux fil-maġġoranza, biex inti tolħoq 40 sena ta' kontribuzzjonijiet irid ikollok karriera. Mela fis-soċjetà tagħna ħafna drabi anke jekk iż-żewġ partners jew miż-żewġin huma professjonalisti, ħafna drabi hija l-mara li toħroġ lok li tirtira. Żvezja mhix hekk pereżempju, Żvezja iżjed ir-raġel potenzjalment li joħroġ mill-mara. Maħna l-kultura tagħna s'issa l-inqas hija li l-mara toħroġ. Mela x'jiġri? Mela il-mara għax hemm dik id-diskriminazzjoni fis-sistema, jekk ikollha l-wirt u jkollha tirtira, sa tiġi diskriminata għax se jkollha pensjoni baxxa iżjed minn dak tal-partner tagħha. Għax ħadmet inqas għax ħarġet biex tieħu ħsieb il-wilt u għaldaqstant il-proporzjon tal-pensjoni mhux fuq 40 sena ma jista' jkun fuq 36, fuq 35, fuq 30, whatever. Aħna rikonoxxejna meta kienet issir il-riforma tal-pensjonijiet u anka iżjed rib fl-2015, ikkonoxxejna li din hija diskriminazzjoni u trid tiġi indirizzata. Appart il-fatt li aħna nemmnu wkoll li il-fatt li familji jkollhom il-wilt huwa importanti kemm mill-lat soċjali kif ukoll mill-lat ekonomiku. U daħħalna sistema li bl-Ingliż insejħula Child Rearing Credits. Xi tfisser? Mela credit huwa meta inti jkollok bżonn toħroġ mix-xogħol, il-gvern jirrikonixxi li inti ħriġt mix-xogħol huwa leġittimu u dak iż-żmien li int barra mix-xogħol qed jagħtik kreditu fil-pensjoni tas li kieku qiegħda taħdem. Alright, ma inti m'għandekx interruzzjonijiet. X'ikun dal-kreditu? Issa f'dal-każ għal child rearing hemm sistema li tipprovdi da. Għall-ewwel 3 wilt għandha 4 snin credits għal kull wilt. Ġifieri mara familja, li għandha 3 tfal u l-mara kienet qiegħda taħdem qabel ma kellha tfal u ħarġet mid-dinja tax-xogħol biex ikoll u trabbihom, għal kull wieħed minn dak il-wilt għandha 4 snin credit iva isa kieku għadha taħdem. Mela hekk inti suppost tikkwalifika biex tikkwalifika għandek 40 sena u ħdimt 28 sena għax inti ħriġt u rawmejt 3 tfal. Mela dawk 12 sena se jimlulek dak il-gap daqs li kieku bqajt taħdem. Għal dawk li għandhom iżjed minn 3 tfal,
Issa dawn l-4 snin għal kull wirt huma bla kondizzjoni. So. Okay? Sempliċi għal fatt li inti qed tagħmel kontribut soċjali u ekonomiku. Issa jekk għandek iżjed minn 3 tfal, għal-raba wilt u iżjed għandek sentej oħra, però bil-kondizzjoni li għal kull sentej trid tidħol taħdem sentej. Issa, jekk għandek l-isfortuna, disgrazzja li għandek tifel b'diżabiltajiet sevjeri, dawn il-kredits jirdoppjaw. Right? Jirdoppjaw. Issa tajb li nsemmu wkoll li il-pensjoni il-persuna intotalat għal-pensjoni dik il-persuna li tħallas il-kontribuzzjoni. Issa aħna il-sistema tal-kontribuzzjoni tagħna l-aħjar mezz li tista' tiddefinixxiha hija li hija insurance. Mela jekk jiena aġġurament niġi nieqes, il-marra tiegħi mħabba l-insurance li jiena ħallast jekk qiegħed ma ħadmet sa jkollha 5/6 tal-pensjoni tiegħi. Issa daħħalna li jekk inti tikkwalifika jekk int mara u tikkwalifika l-pensjoni fid-dritt ta' ismek, inti jkollok il-full 6. Mhux il-5/6. Issa dis-senjura jekk fimt sew qed tajt li da xogħol tagħha ġifieri kienet taħdem ta' 12 sena ma tarġet qabel ma saru dar riformi. Ġifieri l-pożizzjoni tagħha issa x'inhi? Mela jiddependi fuq l-età tagħha. Jekk jitwildet qabel l-1961, tkun intitolata għal sentej kreditu għal kull wilt. Jekk waqfet, jekk kienet taħdem u waqfet, jekk ma kienx qiegħda taħdem intitolata għal xejn. U jekk twildet wara 62 hija intitolata kif dak li konna din nitkellmu. Naħseb l-aħjar ħaġa li għandha tagħmel dis-senjur tibgħatilna email. @gemma@gov.mt u nqabduha mal-persuni li jagħmlu x-xogħol fuq il-pensjonijiet biex naraw il-każ tagħha. Kull każ huwa ħafna speċifiku, ġifieri diffiċli biex titkellem hawnhekk. gov.mt. jew inkella jien ħafna drabi nirreferihom għal service.gov. Iva jistgħu jagħmlu hekk ukoll. Ġifieri tista' ċempel il-153. U mbagħad huma jgħadduha email hemmhekk jew tumur saħansitra iċ-ċentru li għandhom Hornstitch. Iva Florjana. Għax dak huwa ċentru fejn jaqdi dawn il-bżonnijiet kollha fejn jitlu pensjonijiet, familja, eċetera. U tista' tmur l-area offices tal-Departament tas-Sekurità Soċjali fejn toqgħod jiġri, probabbli iżjed viċin. Telefonata ħatinqeda ħajajdula x'għandha tagħmel u fejn għandha tmur biex ma toqgħodx tinqala għal xejn. U bekk ġifieri llum. Ma she's welcome li tiġi ġemma. Intitolata għal xi ħaġa. Hekk suppost issa wieħed jara l-każijiet speċifiku. In prinċipju iva. Ekku. Mela aħna nkomplu għax kważi ma għadna xejn ġdid mid-darba l-oħra law, ftit għadna inkomplu fuq il-pensjonijiet il-ġimgħa d-dieħla, jekk għandkom xi mistoqsijiet illi tixtiequ tibatulna fuq il-paġna tal-Facebook tagħna ħalli jkun diġà qegħdin hemmhekk u nħejju lil Davis Peter Ġinġel għalihom, tistgħu tagħmlu dan billi titlu fuq il-paġna tal-Facebook sa nofsinhar u tħallu il-messaġġi tagħkom. Jiena hawnhekk. Grazzi għal darb'oħra. Ġejt magħna illum hawnhekk. Grazzi.